L-Għaqda Ambjentali BirdLife Malta qed tappella lill-Gvern sabiex tiġi stabbilita entità li tipproteġi l-għasafar minn qatti kriminali. Tappella wkoll lill-Gvern biex ma jippermettix li jinfetaħ l-istaġun tal-kaċċa għar-rebbija għas-sena d-dieħla, anke għas-summien. Dan l-appell sar wara vot li tieħed matul is-57 laqgħa ġenerali annwali ta' BirdLife Malta li saret il-ġimgħa ġewwa r-riserva naturali tas-Salina. Ftit jinbiss qabel jingħata bidu għall-istaġun tal-insib. Is-Segretarju Ġenerali ta' BirdLife Malta Xavier Balzan semma x-xogħol li sar matul din l-aħħar sena fil-waqt li preżenta tliet oġġettivi li BirdLife Malta se tkun qed taħdem fuqhom għas-sena li ġejja. Fost dawn hemm il-konsolidazzjoni tar-riserva tas-Salina ħidma biex jiżdiedu l-volontira u l-membri fih dan BirdLife Malta, kif ukoll il-ħolqien ta' sorsi ġodda ta' finanzi għal din l-għaqda mhux governattiva. Matul il-laqgħa ġenerali annwali ġie elett ukoll kunsil ġdid magħmul 11 membru li iktar il-qudiem se jkunu qed jeleġġu il-President, Segretarju Ġenerali u t-Teżorier ta' BirdLife Malta. Waqt il-laqgħa jingħata wkoll premji speċjali l-Raymond Vella għas-servizz tiegħu fir-riservi naturali ta' BirdLife Malta.